din preparamenti għad-disaw xin taċxar, na foli għandek il-ġiri jaskada għatal dakinar. Fjament zitt iktar training ili minn settembru li għadda li bdejt fuq program ta' training fi sens ta' ġiri iktar fit-tul, kif ukoll cardio exercises u kor li s-saħħaħ il-muskoli specialment għas-saqajn. Inħosni preparata fi sens mentally, għax inti meta jkollok long run bħal kifini 50K, apparti physically prepared, titkun mentally prepared, għax ħafna drabi wara ċertu kilometri, diġrat li għankam ta' tagħmel meritin, tibda tħossok li jisu m'għandekx iktar saħħa jew fuel jew anka kuraġġ jekk li tkompli l-ġirja. Allura trid vera mentali tkompli s-sostni lilek innifsek, ir-reason għalfejn qed tagħmilha. Jifdal każ għandi r-raġuni ovvjament ta' nepotija li nżomma f'moħħi il-ħin kollu. Unfortunately dal-jumejn ħadd riżultat ukoll tal-ħadid, tal-livell tal-ħadid li reġa' tbaxxieli, ġifieri ħajkolli bżonn nagħmel treatment next week qabel il-ġirja one infusion l-isptar biex ikolli ovvjament għax iktar fuel ħanejtek għat-tiġrija.